Tkompli l-firda fih dan il-Partit Laburista f'sitwazzjoni li qed twassal għal pressjoni fuq Kastilja biex Rosjen Kutajjar tingħata rwol fil-kabinett tal-Ministri. Laburisti li tkellmu ma' il-mument qalu li l-pika kbira bejn Silvio Xkembri u Rosjen Kutajjar waslet biex il-Prim Ministru kellu jagħti kariga addizzjonali lil Rosjen Kutajjar u dan biex jikkalma s-sitwazzjoni. Kanvażers ta' Silvio Xkembri nstemaw jgħidu lil persuni viċin Rosjen Kutajjar li jitinsab fil-Parlament għaliex Silvio Xkembri ċeda s-siġġu parlamentari tiegħu fuq dan id-distret saħansitra tara ħalt Welidu Ħalluqa biex setet tkun eletta Rosjen Kutajjar. Dan jurtaw jirrabja mhux ftit lil laburisti viċin Rosjen Kutajjar li min-naħa tagħhom qed jagħmlu pressjoni fuq il-Prim Ministru biex Rosjen Kutajjar ukoll tingħata kariga fil-Kabinett u għalhekk tkun bħal Silvio Xkembri. Intant, membru parlamentari ieħor li jrid jerġa' jkollu siġġu fil-Kabinett huwa Edward Zammit Lewis. L-allegat abbuż dwar ħaddiema tal-Gvern li bnew veranda fir-residenza privata tal-Ministru Carmelo Abela kellha twassal biex l-istess Abela jwarab mill-karika pubblika li jokkupa u jpoġġi lilu nnifsu għal skrutinju serju. Iżda l-Prim Ministru Joseph Muscat ma kellux il-ħila jieħu l-passi u jġielu jirriżenja sakemm ikun investigat u skont l-eżitu tagħha jipproċedu l-affarijiet. Fid-dawl ta' dan kollu tissok tar-rabja ta' membri parlamentari laburisti li Kastilja mhix timxi sew fil-konfront tagħhom għaliex kien evidenti li wara dak żvelat dwaru Carmelo Abela messu dabbar rasu waħdu jew iddabbritlu rasu. Fost dawk li stennew dan hemm l-eks Ministru Edward Zammit Lewis illi llum huwa backbencher fil-Grupp Parlamentari Laburista u qed jistenna bħerqa kbira li jerġa' jsib postu fil-Kabinett ta' Muscat. Edward Zammit Lewis stenna li wara dak żvelat dwar Carmelo Abela dan kellu jitneħħilu l-portafol ta' Ministru għall-Affarijiet Barranin u skontu Muscat kellu raġuni naturali biex jaħtar lilu minfloku. Saftit tal-ġimgħat ilu lil Edward Zammit Lewis kienu qed jgħidulu biex joħroġ għall-MP biex jalqulu ħalqu, iżda hu jidher li ma jridx jagħmel dan.